Justin Farrugia ta' 28 sena resident il-Belt Valletta se jinżama arrestat wara li tressa l-qorti 3 wara nofsinhar akkużat b'kollox b'12 il-akkuża fost l-oħrajn li kellu madwar 23 kg pjanta tal-kannabis lesta biex tiġi traffikata 100 gramma kokaina u 45,000 euro fi flus kontanti. Farrugia tiġi akkużat ukoll li rreżista u uża violenza fuq 3 uffiċjali tal-pulizija waqt il-qadi ta' tmirijietom u ġie akkużat ukoll li saq il-vettura b'mod traskurat u perikolus u mingħajr liċenzja u li kkaġuna ħsarat fuq qatt ta' vetturi oħra. L-akkużat fil-qorti għażel li ma jwieġeb għall-ebda domanda. Quddiem il-Maġistrat Simon Grek l-Ispettur spjega li l-Pulizija mit-taqsima ta' kontra l-vizzju ta' droga kienu qed isegwu l-akkużat qal li kienu segwewh wara li ħareġ minn blokka ta' garaxxijiet u wara kellu jieqaf għax daħal ġo triq one way u ħabat f'karozza oħra. L-Ispettur qal li ġo garaxx il-Pulizija sabu l-flus u l-kokaina waqt li fil-vettura li kien hija tisuq instabet il-kannabis. Il-qorti laqet it-talba tal-prosekuzzjoni biex tissekwestra b'mod ġenerali flejjes u l-proprjetà mobbli jew immobbli tiegħu. L-akkużat qed jidher l-avukat Arter Spiteri. Hagen Azzopardi li għandu 25 sena nata l-ħelsin mill-arrest wara li ġie akkużat li weġġa grafi lil Joseph Borċ meta tajru bil-karozza u baqa' sejjer. Il-kasseħ nhar il-ħadd li għadda fid-9 ta' filgħaxija waqt il-festa ta' Ħalluqa, Azzopardi jenqabad mill-pulizija fl-imsida inqas minn sija wara. Flimkien miegħu kien hemm it-tfajla tiegħu li wkoll ġiet miżmuma għal xi ħin. L-istorja ta' dan il-każ ta' Hittendran kienet żvelata tnejn minn Net News. Issa ħareġ li Borċ u għalhekk sieħeb ta' tfajla ta' Azzopardi u li allegatament dan kien baqa' jagħtiha fastidju. Min barra li tajjar il-Joseph Borċ u saq mod perikolus, Azzopardi kien akkużat ukoll li jagħmel ħsara fuq oġġetti personali u li jagħmel ħsara wkoll fuq 3 karozzi ta' terzi. Azzopardi wieġeb mhux ħati u talab il-ħelsien mill-arrest li ma tal-budget mill-qwa batta kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 1500 euro u jrid jiffirma wkoll l-assa tal-imsida 3 darbiet fil-ġimgħa u ma jistax joħroġ bejn is-7:30 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. Il-qorti kienet ippreseduta mill-Maġistrat Simon Grek fil-waqt il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Paul Camilleri. Għall-akkużati qed jidhru l-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri.